Il-possibilità ta' payouts jew għotja ta' somom ta' flus biex impjegati tal-Air Malta jitilqu minn mal-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru dejjem kienu fost il-possibiltajiet diskussi mal-Gvern. Dan qalu Joseph Buġejja, Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, li tirrappreżenta perċentwal kbir tal-ħaddiema tal-Air Malta. Dejjem kienet imsemmija dejjem edha hemmhekk il-garanzija tal-impjieg, it-take home pay, l-allowances, dak kollha jibqgħu jgħoddu. U jekk inti ma tkoġġbokx li inti tieħu early retirement scheme, inti tibqa' fl-impjieg, m'hemmx problema ta' xejn fuq hekk. The Shift News l-erba' filgħodu qal li ra korrispondenza li tixed kif il-Ministru Clyde Caruana kien qiegħed f'diskussjonijiet maċ-Chairman Eżekuttiv tal-Air Malta David Kurmi biex numru ta' ħaddiema jingħataw somma flus minflok ma jingħataw impjieg alternattiv. Iżda l-General Workers Union mhijiex involuta f'dawn id-diskussjonijiet u Joseph Buġejja qed jisħaq li l-Union se tinsisti biex inżamm il-ftehim li ntlaħaq fi frar li għadda. Inti saqsejt lill ministru jew liċ-Chairman tal-Air Malta jekk hux vera se qed isiru dawn diskussjonijiet jew kellek xi tip ta' konferma jew ċaħda minnaħa tagħhom? Ma tkellimx magħhom, però diskussjonijiet għaddejjin anki kif ħajsiru trasferiment għax ovvjament meta għandek massa kbira ta' nies ikun hemm diskussjonijiet għaddejjin, imma aħna mal-agreement kif kont għadlek qabel ħanżommu mal-agreement. Joseph Buġejja qal li l-ftehim oriġinali kien jitlob li l-impjegati kollha jingħataw impjieg alternattiv mal-Gvern bil-pagi u l-kundizzjonijiet li kellhom mal-Air Malta. Iżda qal ukoll li l-ftehim kien jgħid li f'każ li impjegati kun jixtieq jista' wkoll jingħata l-għażla li jieħu somma flus biex jinħall mill-impjieg. Jidher li minkejja dan kollu il-kalkoli biex jinħadmu dawn is-somom għadhom mhux determinati. Net News prova jagħmel kuntatt ma' David Kurmi, Chairman Eżekuttiv tal-Air Malta li ma' dan kollu kien flaqa u ma setax jagħtina il-kummenti.